Raba jum konsekuttiv il-kapitali kienet minn Mija Lwins fin u Briju hekk kif għexieren ta' eluf ta' nies inġabru fil-Belt Valletta biex igawdu l-atmosfera ferrieħa tal-Karnival. L-ewwel jolqtu lajn il-karrijiet magħmula b'sena kbira u sagrifiċċji kbar. Aħna kważi nagħmlu sena għaddejjin naħdmu biex nbardaw il-5 ijiem kważi xorta qas ingawdu għax inti tkun trid tieħu ħsieb xorta il-karru u żeffina u l-kostumi biex tara li kollox ikun sewwa. Ħafna bidrabi, kull karru jirrappreżenta karattri u xi personalità. Din is-sena anke t-tim ta' Magic Breakfast spiċċa fuq wieħed mill-karrijiet tal-Karnival. Ma kont nimmaġina nara li nifsi fuq karru. Opportunità sabiħa li jkollok nies vera bravi jisjamlu lek skultura ta' wiċċak u jġibuk vera tinxriba, Il-feeling huwa amazing li x-xogħol li fih huwa inkredibbli dan il-karru. Qabba kont fan tal-Karnival. Ma ħanejdlek, titla fuq il-karru tagħmilha ma' dan nies l-entużjażmu ġalek tħossok tal-ġen. Dan huwa kompliment kbir, imma nżommu saqajna mal-art. Jiena hekk inħares lejha, minn iġ-ġejdi kif itlu rasu. It-tim ta' Magic Breakfast għalunna li din is-sena ma kellhomx ħin jaħsbu għall-kostum, anke jekk fosthom kien hemm min qatt ma ressaq lejn Karnival. Kostum led is-sena? Ma tantx sibt fih, imma naħseb da kostum biżejjed jiena hu. Niftakar ommi kienet tlibbisni ta' xi ta' Indian. Qatt ma lbissa l-Karnival u l-Karnival dejjem rajtu fuq television. Din hija l-ewwel esperjenza u llum ħammorru fuq il-karru on a special DJ stand tagħna biex inferħu n-nies to another level. Mużika u sfin komplew jiddominaw it-toroq tal-belt f'atmosfera ta' festa. Kostumi elaborati għal karrijiet koloriti. Ma setax jonqos ukoll l-ikel u l-ħelu għal kull min infetaħlu l-aptit fosthom turisti li ġew iżurunna li qalulna li mhuwiex il-Karnival biss il-impressjonant. The island, people are very friendly, food is very good. Intant matul il-lejl tas-Sibt għexieren teluf attendew għall-Karnival ta' Nadu Rawdex li laħaq il-qofol tiegħu f'din il-lejla. B'differenza għal Belt Valletta, il-karrijiet hawnhekk jieħdu forma differenti, ħafna midrabi magħmula minn ħadid u njam riflessjoni tal-ispontanjetà ta' dan il-Karnival tant infittex.